ħasbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik laqqas idea, dik tgħix kemm tħoffif taħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik tfarfar la mara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gednuma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trida tal-irjali. Imma żomm, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Fejna dill-infa li tidni n-naddaf di. Di. Ma tarax. Ma tarax nitla n-naddaf dik mella le. Għaw xaħat il-lum jew. Medi, xsibtu jien. Mela tiċ naqraw fl-imkien. Anzi l-lum ħanilabu taf kem kont nilab jien meta kont żgħira ħafna. Merħba tfal! Ġejjin tilabu xi logħba ta' dari ma' tfal taħal xemxi. Klara u Ninu qed itelqu ċrieki tal-ħadid fil-bitħa tan-nanna. Iċ-ċerku tiegħi se jgħaddil iċ-ċerku tiegħek, yes! Rita u Lorenza qed jilagħbu l-passju fil-bitħa tal-iskola u għaddabt iċ-ċaka fuq in-numru 6. Ġagbu Kelinu qed jilagħbu ħarba fl-għalqa tan-nannu. Aħrab is-sena qabdek! Teresa u Ruman qed jilagħbu dawra durella mal-kuġini fis-setaħ. Dawra durella qasba zigarella, ċof tal-bellus, ċaqċaqilu lill-arus, għaxxa missieri mastru daxxa. U Gejta u Karmenu daw qed jilagħbu pizzi kanna fil-kamra tas-sodda. Pizzi kanna, Dolores ta' Sant'Anna, Sant'Anna tal-Modija, Tini biċċa Pellegrina, Maref tal-Fidda, Bandieri tal-Ħarir, Noli kal-noli, insaraw għaddisin. U di tajx kem konna nilabwa fuq subajna u niftakar sejrin hekk u ndaħlu swaba li jiġu u naraw min jiftaħ mbagħad. U naraw x'qed jilabu daw Marju Ġanni, daw qed jilabu l-boċċi fis-sqaq tagħhom. Il-qattillik bil-bubun. Pawla u Gloria qed jilagħbu żibeġ taħt il-mejda tal-ikel. Kemm għandhom kuluri sbieħ, jien kollha jogħġbuni l-kuluri. Mari u Karlu qed jilagħbu bum bum il-bieb ma' sħabhom ħdej l-għadba tazzija. Tafu kif tkanta din, twila tafx, imma naraw biċċa minna biżżejjed għallum. Bum bum il-bib, onġi onġella, bum bum il-bib, onġi kavallir, minġi, onġi onġella, minġi, onġi kavallir. Ġi l-ambasċatore, onġi onġella, ġi l-ambasċatore, onġi kavallir. Xirit l-ambasċatore, onġi onġella, xirit l-ambasċatore, onġi kavallir. Issa minu barra u minu ġewwa. It-tfal kollha taħal xemxi qed jilagħbu noli madun Pep fil-pjazza tar-Raħal. Tgħid il-kappillan tar-Raħal sabhom l-tfal li huma mistoħbija tajjeb ħafna. Int irnexxielek tarhom? Skartizza fejn qiegħda? Raġat, il-kappillan sabhom x'ma nafx. Imma di li malma kullimkien issibni lili. Ara nitlaqt. Imma dik jekk titnaddaf hi.